Helen D'Amato kienet qalet li l-istudju juri li t-tfal li l-ġenituri tagħhom huma divorzjati huma friskju akbar ta' mart mentali u mart ieħor. Li ma qalitx iżżewwa li l-istess studju jikkonkludi li l-maġġor parti ta' tfal jirnexxielhom f'ħajjithom. L-editorjal tal-Malta Independent ta' nhar il-ġimgħa 13 ta' Mejju jitlob biex fġieħ il-kontabilità u trasparenza tintrafa' responsabilità minn Helen D'Amato u tirriżenja. L-editorjal jgħid li avvenimenti bħal dawn f'pajjiżi oħra mill-ewwel jaraw ir-riżenja ta' min huwa responsabbli, iżda f'Malta din il-kultura ma teżistix, xi ħaġa li titfal il-pajjiżna lura fis-snin 20 u 30. L-editorjal jgħid li mal-ġurnal Helen D'Amato ma mmettietx u għalsi qalet li ġiet miżinterpretata. L-editorjal jikkwota lil persuna ta' fuqha Dolores Cristina li qalet li Helen D'Amato m'għandix tirriżenja. Anki l-editorjal tal-ġurnal illum qed jitlob għar-riżenja ta' Helen D'Amato. L-editorjal ta' dan il-ġurnal jgħid li Helen D'Amato isa insiet li m'għadix segretarju parlamentari nazzjonalista imma hi kummissarju u li suppost tirrappreżenta u tipproteġi l-tfal. L-editorjal jgħid li l-ebda stqarrija biex tinġabar il-ħsara li saret mi biżżejjed.